Poġġejt paxxut, il-waiter ġi ordna ġelat. Fis-snin 50 u 60 bdew deħlin bosta kanzunetti bit-Taljan u bl-Ingliż. Kanzunetti li Gaetano Buttigieg, magħruf aħjar bħala Gaetano Kanta, kien jaddattom għal-Malti. Fir-rokna li jmiss, se nlaqgħukom ma' dan il-karattru simpatiku mill-istorja tal-kanzunetta bil-Malti. Li labis f'qalbi zammejta żewwiġt nintqajt ngħix kuntent. Gaetano kif jidher ismu huwa kien mill-Ħamrun. Twieled fil-17 ta' Jannar tal-sena 1923. It-trobbija tiegħu kienet hemmhekk, mbagħad meta kiber kien adolescenti beda jaħdem it-tarsna bħala apprentice hemmhekk jistudja u jaħdem, u baqa jaħdem fil-tarzna. Sakemm kien hemm ir-random. Però kien fl-Azzjoni Kattolika wkoll, u propju fl-Azzjoni Kattolika kien anki sarja fil-lummi, u fil-fatt iżżewġu fil-3 ta' Mejju tas-sena 1953. Minn dan iż-żwieġ qegħdin 11 aħwa. Kien beda il-kant propju fl-Azzjoni Kattolika kienu jistidnuh biex ikant hemmhekk, imma mbagħad din saret bħala ħaġa popolari u bedew jistidnuh anki f'postijiet oħrajn f'ċentri parrokjali biex speċjalment fi żmien tal-milied kien jinkun ħafna on demand biex iferraħ il-kanzunetti tiegħu kienu kif popolari imma kollha kellhom xi messaġġ sabiħ, messaġġ tajjeb. Lil-mama kien jikbilha ħafna poeżiji kemm qabel maż-żewġu kif ukoll wara. L-Azzjoni Kattolika kien jikbilhom anke kanzunetti u mbagħad fil-waqt xi kungress tagħhom kien ikantom, kienu jistennew ħtiela fuq il-palk biex ikantom. Fil-familja kien ukoll jagħmel ħiltu anke meta jikkoreġina pereżempju. Infakkarkom, tan-nervi xejn ma jservi, pereżempju, meta niġu biex naqsmu xi ħaġa bejnietna, ftakru li min jaqlaw jagħti qatt ma jbagħti, u dejjem jibdew hekk taqbiliet żgħar kien jgħinna biex niftakru, tibqa' tiftakarhom u tibqa' tgħid ejwa bil-ħaqq hekk kien jgħid li jara, ħanikkalma, jew ħalli nagħti għax min jaqlaw jagħti qatt ma jbagħti mela nagħti. Huwa magħruf fid-dinja tal-kanzunetta l-iktar minħabba li irnexxielu poġġi l-kelma Maltija fil-kanzunetta popolari ta' dak iż-żmien. Ħaġa li ħafna kienu jaħsbu li hija impossibbli, kienu jgħidu l-Malti aħrax wisq ma joqgħodx għall-poeżija għall-lirika tal-kanzunetti moderni. Imma fil-fatt u prova il-kontra, ġveru, rjom li l-Malti joqgħod ukoll. Jiena niftakru ġifi dak iż-żmien kien hemm kwistjoni tal-lingwa, niftakru anke jiddiskuti mazzija li kienet tgħid li l-Ingliżi misshom għamlu bħalma għamlu l-Franċiżi fil-kolonji tagħhom, idaħħlu il-Franċiż bħala lingwa uffiċjali u hawnhekk Malta misshom u l-papa kien kontra dik l-idea. Kien jitratta kollox. Il-ħajja ta' madwarna, għandu kanzunetta sabiħa per eżempju fuq il-Pitkalija, li qabel kienet il-Marsa, ħdejn il-Batar Bajda biex niftehmu. Kien jitratta dwar il-ġmiel tan-natura, kien jitratta dwar iż-sbuħija ta' Malta bħala pajjiż. Ovvjament kien hemm temi reliġjużi. Pero mhux reliġjużi fis-sens li tal-quddiesa, imma temi li għandhom x'jaqsmu mal-fidi, temi li għandhom x'jaqsmu mal-relazzjonijiet, temi li għandhom x'jaqsmu anki temi li għandhom x'jaqsmu mal-kultura Maltija, għandu bandira Maltija, għandu fuq il-Gran Mastri ta' Malta, fuq l-istorja ta' Malta, ġrajiet kontemporani li Malta kienet għaddejja minnhom bħall-indipendenza, bħal kol momenti oħrajn tal-immigration, ġifieri kien speċi ta' kuxjenza soċjali tal dak iż-żmien. Kien jara mhix id-dinja għaddejja, f'Malta għaddejja dak iż-żmien u kien jikteb propju adattat għal dak.
Ir-riċerka li qed issir bħalissa qed tagħmilha Dorothy n-neputija. Għamlet it-teżi dwar il-kanzunetta wkoll tiegħu u qed tkompli tagħmel ir-riċerka hi Dorothy. Min il-gwerra konna insejnihom u aħna l-indorin bihom. Min fil-għodu sa fil-għaxija daqsxejn u il-kamp rax melankolija. Imma wara l-gwerra nimpikaw bejnietna kemm il-qalbina ġiltna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.